Il-Partit Nazzjonalista jrid li pajjiżna jkollu ministru esklusivament għall-isport. Din il-weda hija l-akbar konferma u garanzija li Gvern ġdid Nazzjonalista se jibqa' jinvesti f'dan is-settur. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch tkellem dwar din il-weda waqt żjara li għamel l-erba' filgħodu fil-Mediterranean College of Sport College illi jilqa' fih studenti tal-primarja u sekondarja u li sar mal-privat mill-kumpanija Vassallo Group, bl-akbar investiment finanzjarju illi qatt sar mill-privat fl-isport f'pajjiżna. Il-kunċett li jkollok ministru dedikat speċifikament għall-isport hija kunċett li minna nifisha żgur tagħti iktar input fl-isport u naraw li l-isport jola ħafna iktar f'pajjiżna u jkollna iktar firxa kbira ta' dixxiplini sportivi f'pajjiżna, però għandna diversi proposti wkoll li jolqtu l-isportivi u l-atleti tagħna. Ġifieri rajna pereżempju il-proposta tal-Partit Nazzjonalista illi min jaħdem min ikollu part-time jew overtime fuq l-ewwel 10,000 ma jkunx intaxxat. Allura atleta illi ikollu part-time bil-proposta tal-Partit Nazzjonalista dan fuq l-ewwel 10,000 mhux ħajġi intaxxat. Ma' din iż-żjara Alex Borch kien milquh minn Natalie Briffa Farrugia, chairperson ta' Vassallo Group, Pio Vassallo, chairman tal-kulleġġ u kap eżekuttiv ta' Vassallo Group, Charlo Bonnici, kap eżekuttiv tal-kulleġġ, George Mikallef, direttur tal-iżvilupp tal-isport u r-reklutaġġ tal-kulleġġ, Marju Ċafenek, il-kap tal-iskola u persuni oħrajn fit-tmexxija tal-Mediterranean College of Sport. Alex Borch li kien akkumpanjat mid-deputati nazzjonalisti David Aġus, Rajn Kallus u Justin Xkembri, kif ukoll mill-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Dione Borch, kellu l-opportunità li jara l-investiment state of the art li sar f'dan il-kulleġġ. Charlo Bonnici fisem Vassallo Group semma kif dan il-proġett privat l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu tfassal fuq il-viżjoni tal-Iskola Nazzjonali tal-Isport li kienet twaqfet fl-2012. Huwa kunċett bbażat ukoll fuq dak li joffri s-settur pubbliku li għal National Sports School, però qed nagħtu alternattiva għal dawk ukoll li jridu jidħlu fi skola indipendenti kif taf inti dik l-għażla wkoll. Però l-istudent hawnhekk nofrulu iċ-ċans li kemm jistudja s-suġġetti kollha akademiċi mill-primarja sa' sixth form u jaqpatila wkoll fl-istess waqt li jkompli jipprattika l-isport tiegħu. Waqt iżjara tiegħu fil-kulleġġ Alex Borch, apparti li ltaqa' mal-ħaddiema ta' dan il-kulleġġ, kellu l-opportunità li jitkellem u jisma' l-aspirazzjonijiet tal-istudenti fil-waqt li ma naqsux mumenti ħelwin fejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista sab il-ħin jilgħab snooker mal-istudenti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista faħħar il-kuraġġ li l-kumpanija Vassallo kellha sabiex investiet f'dan il-proġett li qed jagħti l-frott u fakkar fuq il-legat li ħalla l-Partit Nazzjonalista meta kien fil-gvern bit-twaqqif tal-Iskola Nazzjonali tal-Isport. Dan kompla fuq il-kunċett tal-viżjoni ta' Gvern Nazzjonalista meta fl-2012 kien fetaħ l-Iskola Nazzjonali tal-Isport illi kienet ukoll suċċess u għalhekk illum qegħdin naraw ukoll ċertifikat ta' dan is-suċċess. Ħarġu ħafna atleti professjonali anke minn hawnhekk illi minna nnifisha turik li kienet suċċess. Irridu nkomplu nibnu fuq din għaliex fl-aħħar mill-aħħar hawnhekk tagħti opportunità lill-istudenti tagħna illi jkomplu bl-isports però fl-istess ħin ikomplu jistudjaw l-akkademja. U biex inkomplu nibnu fuq din propju, kif diġà għamilt, il-weda ta' Gvern Nazzjonalista tkun propju illi jkollna ministru dedikat speċifikament għall-isports. Alex Borch reġatenna l-impenn tiegħu li Gvern Nazzjonalista se jkun qed jagħti importanza akbar lill-isport u li fi żmien li ġej se jkunu qed jitħabbru l-proposti elettorali maġġuri marbuta mal-isport.